Min taħt l-ilsien, interpretata minn Amber Grace, b'lirika ta' Rita Paċ u mużga ta' Marco De Bono. Bħala sfur imgerrex frokna, mawġa nkun taħt il-ħarsiet, rasi baxx nżomm id-dema, il-mistħija rrid helsin. Ma kellikx għalfejn tweġġaħni b'dak il-kliem, qudiem sħabi tomiljani ilek jien, u dan kollu għax trib tiegħek jien minix, u li joġob lilek jien ma joġobnix. Forsi xi ftit differenti, forsi bħalek ma nilbis, ma nisbux bħal tiegħek xari, u jekk ma joġbok xaris. Jien minix artifiċjali, jien kuntenta hekk kif jien, kemm nixtieq li ngħidlek f'wiċċek u mhux hekk minn taħt l-irsin. Għajnek jarblu id-difetti, jattakkaw id-djufijiet, jekk ġo xari hemm beżbuża, jiena żgur ma neħlisix. Għejdli min taħseb li inti illum quddiem kulħadd, sibt is-saħħa ngħidlek dak li medlek qatt. Naf li jiena differenti, naf li bħalek ma nilbis, ma nisbux bħal tiegħek xari, u jekk ma joġbok xaris. Jien minix artifiċjali, jien kuntenta hekk kif jien, illum qiegħda ngħidlek f'wiċċek mhux iżjed minn taħt l-irsin. Fl-aħħar qed nieqaflek u anke int illum inħsatt, ma rridx noqgħod aktar bitma, il-qawwa tiegħek fuq ispiċċat. Naf li jiena differenti, naf li bħalek ma nilbis, ma nisbux bħal tiegħek xari, imma jekk ma joġbokx tħares. Hekk kif jien trid taċċettani, jien kuntenta hekk kif jien, illum qiegħda ngħidlek f'wiċċek mhux iżjed minn